l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Mara ta' prinċipji sodi u werf kbir li l-bib tagħha kien dejjem miftuħ għaż-żgħir. Kemm dan il-mod il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela iddeskriva lin-notar Miriam Spiteri De Bono hekk kif it-tlieta filgħaxija l-Partit Laburista fakkar il-45 sena mill-kisba tal-Ħelsien tal-31 ta' Marzu tal-1979 bis-swit il-Monument tal-Ħelsien fil-Birgu. Il-Prim Ministru sostna dan ftit wara l-aħbar li gvernu l-Oppożizzjoni qablu dwar in-nomina tan-notar Spiteri De Bono biex tkun President. Għada il-Parlament jivvota għall-ewwel darba b'din il-liġi u r-riforma l-ġdida. U kemm jinkburi li se nivvotaw biex Miriam Spiteri De Bono tkun il-President tar-Repubblika ta' Malta. It-tielet President tar-Repubblika Mara u l-ewwel President tar-Repubblika Mara Awċija. Il-notar Spiteri De Bono kif ħafna minna miġbura hawnhekk nafuha, wilt ta' dan il-partit, iżda fuq kollox wilt denju tal-Istat Malti. Mara ta' prinċipji sodi, mara ta' erf kbir li għal kull min jafa il-bib tagħha dejjem kien miftuħ għal kulħadd u b'mod partikolari għaż-żgħir. F'dan id-diskors il-Prim Ministru fakkar kif din iċ-ċelebrazzjoni tfakkar il-ħolma tal-Maltin li jkunu indipendenti. Fil-fatt hawn il-Prim Ministru rrimarka twemmin li ħadnu l-Maltin tul dan iż-żmien dak tal-paċi. Twemmin li relevanza tiegħu tispikka aktar illum il-ġurnata hekk kif sostna li qaddaqs illum f'pajjiżna mhu mħaddan il-prinċipju tan-newtralità. Jien mhux se nitlef ġurnata waħda li waħda biex nagħmel minn Malta forza favur il-paċi fid-dinja. Għaliex biex taħdem favur il-paċi, biex taħdem favur il-neutralità, titkun tħobb lill-għajrek u titkun tħobbu bil-fatti lill-għajrek. Mhux bil-kliem, jew b'xi ritratt tal-okkażjoni taħdem għall-paċi meta ġġib in-nies madwar il-mejda tad-dialogu u mhux meta tittallab għat-tankijiet tal-gwerra. Dan id-diskors mill-Prim Ministru ħabat sentejn wara li l-poplu tal-akbar mandat elettorali lill-Partit Laburista. F'dan id-diskors pożittiv il-Prim Ministru tkellem dwar it-3 snin li ġejjin f'din il-leġislatura. Fit-3 snin li ġejjin ta' din il-leġislatura se taraw l-enerġija tagħna tirdoppja biex inwettqu l-miri tagħna, il-miri soċjali, il-miri ekonomiċi, il-miri ambjentali. Ser jibqa' jkollna ekonomija b'saħħitha kif ukoll xogħol ta' kwalità. Ser nibqgħu ngħinu lil dawk in-nies, lil dawk il-familji li qed irabbu l-uliedhom. Iżda dan però ma jkunx biżżejjed jekk il-ħaddiem, jekk min qed irabbi, jekk min iħaddem u jekk min jinvesti ma jkollhomx pajjiż sabiħ u tranquill biex jgħixu u jistrieħu fih. Pajjiż biżżejjed spazji miftuħa, pajjiż b'kampanja sabiħa, pajjiż bi provvista ta' enerġija stabbli u nadifa, baħar sabiħ u tranquill u nadif, u rħula li joffru tranquillità u serħan il-moħħ b'komunitajiet b'saħħithom. F'pajjiż li fuq kollox jgħix fil-paċi. Dawn huma r-riżultati li se jkomplu iġeddu il-ħolma ta' Malta ħielsa, il-ħolma ta' Malta flimkien. Viva jum il-Ħelsien! Viva Għawdex u Malta tagħna! Viva il-Maltin u l-Awċin kollha! Fit-tmiem din l-attività l-Prim Ministru Robert Abela xel l-urna fuq il-Monument tal-Ħelsien fil-Birgu u mbagħad fil-quċċata ta' din l-olja poġġa l-fjura fejn ta' ġieħ lil Malta ħielsa.